Il-Gvern Laburista jiffaċċja iktar kritika interna. Deputati Laburisti Marlin Farrugia u Godfrey Farrugia jesprimu nuqqas taqbil mal-Gvern dwar proposti tal-Gvern li ma jagħmilx l-elezzjonijiet li jmiss tal-Kunsilli Lokali dwar proċess ta' privatizzazzjoni tal-Enemalta li ddominaw l-aħbarijiet fl-aħħar jiem. Waqt programm fuq l-istazzjon RTK, id-deputat Laburista Godfrey Farrugia tkellem dwar proposta tal-Gvern li ma jagħmilx l-elezzjonijiet li jmiss tal-Kunsilli Lokali biex jiffranka l-flus u jsiru fl-2019. Godfrey Farrugia esprima nuqqas taqbil ma' din il-proposta għal li dawn l-elezzjonijiet iżommu lill-Gvern fuq ponot subajh u sostna li l-demokrazija m'għandix prezz. Godfrey Farrugia qal li jekk ma jsirux dawn l-elezzjonijiet se tintilef opportunità tad-deb għaliex fihom kienu se jivvotaw iż-żgħażagħ ta' 16-il sena. Deputat Laburista Marlin Farrugia wkoll espremiet opinjoni kontra l-proposta li ma jsirux l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Din tista' twassal għal qerda tal-Kunsilli. Tispiċċa tinqered is-saħħa tal-Kunsilli Lokali. L-ewwel ħaġa kultant anke f'leġislatura waħda tinduna illi gvern beda tajjeb u mbagħad qed jiddegrada ruħu tajjeb, aħseb wara f'Kunsill Lokali n-nies tagħtihom iċ-ċans li huma jikkonfermaw il dawk ir-rappreżentanti li jkunu għażlu jew ineħħuhom. Il-proposta għandha tkun differenti. Kan neħu deċiżjoni biex inġibuhom f'daqqa, mela iva tajjeb inġibuhom f'daqqa, però mhux intawu sa 2019, anzi jsiru qabel. Il-Kunsilli jistgħu jinqerdu b'diversi modi. Il-Kunsilli se teqridhom jew għax ma tagħmilx elezzjonijiet u jinqerdu jmut fuq ommhom biex ngħidu bil-Malti. Jew inkella x'inti ma tagħtix il-finanzi neċessarji. Marlin Farrugia espremiet opinjoni dwar il-privatizzazzjoni tal-Enemalta ma' kumpanija tal-Gvern Ċiniż. Aħna esplorajna biss x'nistgħu naħdmu maċ-Ċiniżi jew esplorajna mezzi oħra illi aħna stajna noħorġu l-Enemalta u l-finanzi tal-pajjiż marbut mal-Enemalta minn dan l-impass. Proċess li fih m'hemmx trasparenza. Aħna kif jaf kulħadd il-Memorandum of Agreement ma' Xanga Electric qatt ma ġie ppubblikat. Aħna ma rajniex dokumenti illi isaħħu dak li fil-Parlament kien qed jiġi mistqar. U hemm mistoqsijiet importanti li jridu jiġu mwieġba. Min se opera din il-BWSC plant? Il-ħaddiema Maltin jew ħajiddaħlu ħaddiema Ċiniżi? Privatizzazzjoni se tibdel id-dipendenza tal-pajjiż għall-enerġija. Imma jekk l-operat ikun fidej Ċiniżi, xorta waħda aħna nkunu dipendenti fuq gvern barrani għall-operat tal-ġenerazzjoni tal-elettriku fil-pajjiż tagħna li kif tafu intom hija sinsla ta' kull żvilupp ta' kull ekonomija. Il-Parlament u l-ħaddiema jeħtieġu diversi assigurazzjonijiet. Assigurani, serraħ li rasi illi jiena l-ħaddiema li wettom mod issa ħanathom dak li wettom. Assigurani li jiena li tant ħdim biex ikonna gvern trasparenti ġo dan il-pajjiż issa iva ħajkonna gvern trasparenti. Il-gvern hu obbligat li jagħti l-informazzjoni kollha. Wara kollox aħna ma nafx li qegħdin fil-Parlament biex inkunu naċtabendu. Kienu dawn ir-raġunijiet mogħtija mid-deputat Laburista Marlin Farrugia li wasluha biex ma maritx tivvota fil-Parlament fil-vot dwar il-privatizzazzjoni tal-Enemalta.